Iż-żida fil waslit u l-ljili fil stabilimenti ta' akkomodazzjoni kollettiva f-meju t konferma xejra pozittiva ta' pajizna fil-qasam turistiku. Fil-fat, statistika tal-Ufficio Nazzjonali tal-Istatistika t-innota li meta mejju qabbel meju ta' dinissena ma ta' s-sena li għaddit, il waslit f'dawn l stabilimenti z-żidu għal-aktar minn 155.000, z-żida ta' 0.5%. Fl-istess waqt in-numru tal-jili kważi laħqu aqwa 828 elf, jiġifieri żieda ta' 1.5 Il-medja tal-jielim għattajn f'dawn l-istabilimenti kien ta' 5.3 l-istess bħassena li għaddit u li ikbar numru ta' waslit iktar min 46% kien flukan terba stilel. B'kollox f'meju f'pajizna kien għu 159 stabiliment ta' kollettiva b'total ta' 17.825 kamra ta' sodda, dan b'total ta' 38.804 sodot. Kollox bejn jannar u meju l-waslid f'dawn l-istabilimenti telaw għal iktar minn 570.000 fil-waqt l numru tal-jili laħaq kważi 3 miljoni.